L-Awditur Ġenerali nnota diversi nuqqasijiet brabta max-xiri taż-żejt mill-Gozo Channel fil-perjodu ta' bejn is-sena 2010 u 2012. Dan f'rapport dwar il-qagħda tal-kumpanija mitlub mill-Ministeru tal-Finanzi f'Diċembru 2013. L-ispiża tal-kumpanija għax-xiri taż-żejt tal-perjodu bejn l-2010 u l-2012 kienet tammonta għal 9,800,000 euro. L-Awditur innota diversi każi fejn ix-xiri ma kienx regolat minn ftehim kontrattwali. L-ammonti fejn ġara hekk jitilgħu għal 5,600,000 euro. Ħassib ieħor kien relatat ma' diffikultajiet biex jiġu stabbiliti l-kwantità u l-kwalità taż-żejt mixtri, b'każijiet fejn il-qari tal-meter tħalla vojt mill-kumpanija kif ukoll mill-kuntrattur. Kien hemm każijiet oħra fejn il-livell ta' verifika biex tkun żgurata l-konformità mal-ispeċifikazzjonijiet ma kienx meqjus suffiċjenti. L-Awditur innota wkoll l-impatt negattiv tal-fatt li l-kumpanija ma rnexxilix tidħol fi ftehim ta' hedging għax-xiri taż-żejt u dan minħabba nuqqas ta' azzjoni mit-tmexxija tal-kumpanija. Fir-rapport tiegħu l-Awditur Ġenerali jgħid li l-kumpanija taffaċċja riskji għall-eżistenza tagħha minħabba id-djun li ġenerat tul is-snin. Jinnota kif il-miri tal-kumpanija skont il-ftehim dwar l-obbligu tas-servizz pubbliku ma ntlaħqux. Kien hemm oqsma oħra fejn l-Awditur wera tħassib serju. Fost dawn kien hemm il-mod kif jinħadmu l-pagi u s-sara mitluba. Is-sara kienet tammonta għal 1,800,000 euro fil-perjodu ta' 3 snin. Għal dan ma kien hemm l-ebda sistema formali ta' awtorizzazzjoni fis-seħħ. L-Awditur innota wkoll żbalji notevoli fil-komputazzjoni tas-salarji. Spunt pożittiv minn dan ir-rapport u l-fatt kif wara ħafna snin kien fl-2014 li l-Gozo Channel għalqet is-sena bi qlieħ anke jekk mhux kbir.